Meta kien qed jixed fil-kumpilazzjoni kontra Terence Tanti illi qed jiġi akkużat bil-qtil involontarju ta' Matthew Mejla, Miguel Camilleri qal li s-sewwieq tal-karozza la kien qed isuq bil-mod u lanqas b'veloċità eċċessiva. Camilleri huwa wieħed miż-żgħażagħ involuti fl-inċident ta' traffiku fatali illi seħħ fl-ewwel lejl ta' din is-sena f'Għawdex u li ħalla lil Matthew Mejla ta' 22 sena mejjed. Fl-inċident illi seħħ fit-triq ta' bejn ir-Rabat u n-Nadur, l-istess Camilleri sofra diversi ġrieħi fosthom ksur f'idu, f'żewġ kussilji u fl-għadam ta' ġenbejh. Madankollu huwa xedt li ma jiftakarx wisq mill-inċident. F'aktar żviluppi fil-qorti il-Pulizija qalet li fil-but tal-vittma instab kontenitur bi 30 pillola ta' kulur abjad, minnu fih il-pilloli għaddew ant espert tal-qorti sabiex jeżaminhom u jiddetermina x'tip ta' pilloli huma. Il-Maġistrat Audrey Demicoli qalet li hemm biżżejjed provi sabiex Terence Tanti jitqiegħed taħt qatt ta' akkuża. Nicolina Portelli ta' 47 sena kienet ikkundannata sentejn ħabs wara li nstabet ħatja li ħebbet qalbina Alan Gregg b'mus u kkaġunatlu ġrieħi gravi. Hu l-vittma wkoll intbagħat sentejn ħabs wara li anki hu instab ħati li ħebb għal b'mus u kkaġunalu xi ġrieħi. L-inċident seħħ fit-19 ta' Wissu illi għadda għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija f'Burmla waqt argument familjari. L-ommu bina instabu ħatja li ħebbew ukoll għal Carmelo Tabone illi jiġi l-kunjatu tal-vittma wara li semgħu jgħid li r-raġel tal-akkużata kien il-ħabs. Il-Maġistrat Antonio Vella sab l-ommu l-bina ħatja li ħebbew għal Alan Gregg u li ħebbew mingħajr ma darbu lil Carmelo Tabone u għalhekk ikkundannhom sentejn ħabs kull wieħed.